Il-kriżi globali tkompli teskala, il-morda bil-coronavirus issa qabżu l-200,000 persuna madwar id-dinja, il-vittmi globali aktar minn 8,000. Fl-Italja b'mod partikolari sitwazzjoni bla preċedent din il-marda qed toqtol ma' 350 persuna kuljum. Mill-erba' daħal fis-seħħ id-digriet bl-isem Kura Italja li ġie ffirmat mill-President Sergio Mattarella. Id-digriet jipprovdi twaqqif ta' fond ta' 25 biljun euro għan-negozji u l-familji. L-istess liġi timponi miżuri aktar stretti biex jiġi limitat il-moviment tan-nies. Min jinqabad jippassiġġa jew jivvinta ċertifikati folots qed jirriskja sa 12 xahar ħabs. Minn kmieni filgħodu diversi swieq finanzjarji reġgħu fetħu b'negozju negattiv. L-imxija tal-COVID-19 qed taffettwa l-isħma kemm fil-Borża ta' Milan u anke dawk Asjatiċi filwaqt li aktar kumpaniji qed jirrapportaw illi waslu f'xifer falliment. Fi żviluppi oħra sar magħruf illi issa l-coronavirus infresh fl-Istati Amerikani kollha. Bil-Pentagon iħabbar li se jpoġġi għad-dispożizzjoni tan-nies numru ta' maskri u magni respiratorji. Interessanti wkoll ir-rimarki li saru fl-aħħar sigħat mill-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa fejn intqal illi ċertu pajjiżi qed idumu biex jirreaġixxu għal coronavirus. Bid-WHO tajt illi hemm bżonn miżuri aktar aggressivi. Il-Malasja huwa wieħed mill-aħħar pajjiżi li ħabbar lockdown. L-Awstralja iddikjarat stat ta' emerġenza filwaqt li l-Kanada għalqet il-fruntiera mal-Istati Uniti. F'postijiet bħal Filippini u Tajlandja il-vittmi tal-COVID-19 komplew jiżdiedu. U supermarkets kbar fir-Renju Unit qed jaħsbu biex jintroduċu limitu fuq l-ikel li wieħed jista' jixtri. U brabta mal-coronavirus tħabbar ukoll illi għall-ewwel darba wara 64 sena minn mindu beda jsir il-Eurovision Song Contest din is-sena mhux se jsir propju minħabba t-tixrid tal-COVID-19. L-awtoritajiet Olandiżi u Libiju qalu li ħadu din id-deċiżjoni flimkien.